F'dak iż-żmien Alla tkellem u qal dan kollu lill-poplu. Jien hu l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar, ma jkollokx Alla toħra għajri. Kien Alla li sema l-karba tal-poplu ludi, ara fl-uġigħ tagħhom u ħelishom. Anka f'ħajjitna, Alla jisma' l-karba tagħna u jeħlisna. Alla fil-ħnina tiegħu jieħu l-inizjattiva u joħroġna minn dak kollu li lilna tjoħolqilna l-libertà. Il-poplu ludi rieda l-libertà, ma rridx jasar u talab għalija. Nimmaġina li aħna l-kol ma rridux inkunu mijasra. Toġobna l-ħajja fejn xejn ma joħnoqna u xejn ma jfixkilna. Iż-żmien li qed ngħixu fih, ir-Randan, huwa żmien li jgħinna naslu għal din il-libertà. Huwa żmien li jekk irridu nistgħu ninħelsu minn dak kollu li qed joħnoqna u jfixkilna milli nkunu ħbieb ta' Alla. Il-jasar tagħna ġibnieh aħna? Meta minna l-Allat il-flus, jew forsi l-ħolm u l-proġetti li rridu nagħmlu. Seta' kien Alla tagħna l-karriera u l-pożizzjoni għolja li ridna nilħqu, jew li rridu nilħqu. It-tradizzjonijiet u l-idejat tagħna stajna poġġejnihom flok Alla. Seta' Alla kien xi individwu li għaliha lesti nbaxxu rasna u anka nissalbu. Alla seta' kien it-teknoloġija li użajna b'mod ħażin jew il-paroli żejjed biex niksbu l-fama. U tant affarijiet oħrajn li permezz tagħhom għax tajnihom priorità u ġew f'ħajjitna ma sibniex ħin għal Alla u ġieli lanqas biex inkunu ma' dawk ta' madwarna. Forsi kien hemm mumenti wkoll fejn jakkisna lilna nfusna għax rajna djufija tagħna. F'dan ir-Randan Kristu qed imexxina l-ħelsien. Min xiex tixtieq tinħeles inti? X'inhu dak li qed tagħtih importanza aktar minn Alla f'ħajtek? F'din il-ġimgħa, f'dan iż-żmien li qed ngħixu, ieqaf ftit u qarbel sew ħajtek. Ara sew x'hemm f'ħajtek li qed jasrek jew li qed jimblukkalek il-preżenza t'Alla f'ħajtek. Tibżax titlob lil Alla jgħinek tinħeles. Kuraġġ. Ftakar x'qed jgħidlek illum. Jien hu l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek minn dan il-jasar. U lest li jibqa' damel dan anke miegħek.